Il-Pulizija għalqet it-Tiger Bar u stabbiliment ieħor fil-Marsa wara li nstabu numru ta' regolaritajiet. L-ispezzjonijiet li twettqu f'xatt il-mollijiet saru mill-Pulizija tad-Distrett tal-Belt Valletta flimkien mal-Pulizija mir-Rapid Intervention Unit u tat-Taqsima tal-Immigrazzjoni kien hemm ukoll uffiċjali tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Fl-ewwel spezzjoni li saret irriżulta li sit il-ħanut ma kellux il-liċenzja biex jopera bħala post li jbih l-ikel. Persuna oħra li kienet qiegħda taħdem fl-imsemmi stabbiliment ma kellix liċenzja valida biex taħdem u se jinħarġu l-akkużi fil-konfront tagħha. L-uffiċjali tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika nnutaw ukoll diversi irregolaritajiet, inkluż nuqqas ta' iġene u temperatura ħażina fil-freezers fejn jinżamm l-ikel. Il-freezers ġew issiġillati mill-uffiċjali tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Fid-dawl ta' dan sit il-ħanut ġie ordnat mill-Pulizija biex immedjatament jalaq u ġie infurmat li se jinħarġu akkużi fil-konfront tiegħu fil-qorti. Fl-ispezzjoni tat-tieni ħanut instab li l-post kellu l-liċenzji kollha validi sabiex jopera iżda l-uffiċjali tas-Saħħa Pubblika nnutaw nuqqas ta' iġene bil-Pulizija tordna l-eluq tal-ħanut. Il-persuna li tieħu ħsieb il-ħanut ġiet informata li wkoll se taffaċċja akkużi relatati ma' dan. Fuq barra tal-ħanut il-Pulizija sabet ukoll raġel qed isajjar b'nuqqas kbir ta' iġene bl-uffiċjali tas-Saħħa Pubblika jinformawh li se jinħarġu wkoll akkużi kontrih. Waqt dawn l-ispezzjonijiet, il-Pulizija verifikaw id-dokumenti li kellhom fuqhom numru ta' persuni li kienu fuq barra tal-istabbilimenti. Il-persuni li jieħdu ħsieb dawn l-istabbilimenti ikkoperaw mal-Pulizija.